وتاخدوا الروح في المعقول يتعلم سكون L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni għalina l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. Il-ġurnata tajba li l-kom hawn qudiemi u dawk li qegħdin isegwuna jisimgħuna u jarawna permezz tal-komunikazzjoni soċjali. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu lis-Sinjur Alla u tirringrazzjawh u toffru din il-quddiesa min naħa tiegħi se jirnofri għar-ruħ Margherita u Michael Azzopardi. Ħuti biex inkunu denji, biex ikun jistħoqilna, biex inkunu kapaċi jekk nersqu bħala quliet lejn Ġesu tagħna ejjew nitolbu jgħinna u jaħfrilna. Int li tiftaħ dirajk beraħ lill-mitibbin u dan tagħmlu biex taħfrilhom mulej ħnina. Int ir-raj it-tajjeb li taf u taraf in-naċ tiegħek Kristu ħnina. Int għax tħobbna tajt ħajtek sas-salib mulej ħnina. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin, dawwal il-qlub ta' wliedek li tqazzu bl-emejjel ta' ndima. U fit-tiba tiegħek għati widen għat-talb u mlitana li jint nissel fina ix-xewqa tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Danjel. F'dak iż-żmien is-Sultan Nabukadnasser qabad u qal: Sirak, Mesak u Abednego jaqgħu għamiltu ħsieb li ma taqdux l-allati u li ma tqimux l-istatwa tad-deb li jiena waqqaft. Issa ara intom x'lesti li tinxteħtu fl-art u tqimu l-istatwa li jiena għamilt malli tisimgħu id-daqq tal-kornu, tal-fifra, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-saletterju, taż-żaq u ta' kull xorta oħra mużika? Għax jekk ma tqimuwiex tkunu minnu fih mixħutin f'nofs forn ta' nara ħeġġeġ u liema hu dak Alla li se jeħliskom minn idejja? Sidrak, Mesak u Abednego wieġbu lis-Sultan u qalulu: Nabukadnasser, aħna m'għandniex għalfejn inwiġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk kienu tassew hekk Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idejk, o Sultan. U imqar jekk le, kun naf, Sultan, li l-allatek maħniex se naqduhom u l-istatwa tad-deb li jintwaqqaf maħniex se nqumuha. Imbagħad Nabukadnasser intella bil-korla u l-bixra ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesak u Abednego
u bħala tweġiba orna li qabdu forn 7 darbiet isħam mis-soltu u rrit li xi rġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu lil Sidrak, il-Mesak u l-Abednego u jixtħuhom ġol forn ta' nar iħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan Nabukadnezzer staġeb u qam minnu fih u qabad u qal il-kunsillieri tiegħu: mhux 3 kienu l-irġiel li xħetna marbutin fil-forn tan-nar? Wieġbu lis-Sultan u qalulu: u żgur Sultan, iżda hu raġa' u qal: din x'biċċa hi, jiena qiegħed nara 4 irġiel maħlulin u mexjin fil-forn tan-nar u r-raba' wieħed qisu xi wlied qallat. Nabukadnezzer qabad u qal: imbierek Alla ta' Sidrak, Mesak u Abednego li bat l-anġlu tiegħu u ħeles il-qaddejja tiegħu li ttamaw fih u kisru l-ordni tas-Sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqimux Alla ieħor ħlief lill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-Mulej. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int Mulej Alla ta' misserijietna, imbierek ismek qaddis u msebbaħ, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-Sepp imqaddes tiegħek, imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarsek tinfed l-abbissi, imbierek int fil-bisa kollu tas-sema, ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Inqumu għall-Evanġelju. Lile Kristu, gloria u tifki, lile Kristu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jozzuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Gloria u il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: aħna nisel Abram u qatt ma konna il-sira ta' ħadd, kif tiġi tgħidilna li nkunu ħielsa? Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir ta' dnub, u li l-sir ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma l-iben għal dejjem jibqa'. Jekk l-iben jeħliskom tkunu ta' bilħaq ħielsa. Jien naf li intom nisel Abram, madankollu qegħdin tfittxu li toqtluni għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Jien qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom. Qabżu qalulu: missierna u Abraham. Qalilhom Ġesu: kieku kontu uliet Abraham kontu tagħmlu bħalma għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li qedtilkom il-verità li smajt minant Alla. Dan m'għamlux Abraham, intom tagħmlu bħalma jagħmel missierkom. Qalulu: aħna maħniex uliet iż-żina, missier wieħed għandna lill-Alla. Qalilhom Ġesu: li kieku Alla kemm missierkom lili kontu tħobbuni, għax jien ħriġt minant Alla, għax jien ma ġejtx minn rajja imma kien hu li batni. Il-kelma tal-Mulej.
Laħu għanna silta minn San Ġwan tqila ta' biex tissira ħafna tqila ħafna. San Ġwan, il-bira kont nitkellem ma' raġel, San Ġwan għalhekk ipitrulu ma' ġembu jew fejnu lajkla, għax lajkla tola ħafna l-fuq, ħafna. U San Ġwan fit-talim tiegħu għalhekk iġibulu lajkla, jiġifieri t-talim ta' San Ġwan. Ħan nagħmel il-ħseb tiegħi fuq dawn iż-żewġ sentenzi li qal Ġesu. Dan Ġesu. Sewwa Ġesu, isemgħu. Kull min jagħmel id-dnub huwa il-sejr tad-dnub. Waħda. U li l-sejr ma jibqax fil-familja. Din l-ewwel sentenza. Kull min jagħmel id-dnub jikser b'mod formali jaf il-liġi ta' Alla huwa il-sejr tad-dnub. Ħut il-eżiż kemm hija sentenza attwalissima. Kemm hawn il-sejri skjavi. Anki dak il-mobile li jkollu ġolbut. Kma trażnux issir skjav tiegħu. Ma taqaflux jorbtu kixeklek. Issir skjav u kif qiegħed jgħid Ġesu issir skjav tad-dnub. Il-Papa għaddej San Pawlu VI darba għalek għall-ikbar dnub li għaw fid-dinja hu li l-bniedem m'għadux iħoss id-dnub. Meta ma tibqax tħoss, kollox jgħaddi, jgħid fil-periklu. Bil-Latin hemm proverbju jgħid hekk kara. Errare, sa nfissirulkom ta' umanum est, imma perseverare diabolicum est. Errar, li tisbalja. Umanum, aħna bnedmi. Kristu jaf. Għalhekk il-Pitru għallu waħfer dejjem. Errare, imma perseverare li tibqa' tgħix fid-dnub diabolicum est, hija ħaġa tad-demonju. Diki. Errare, bnedmi, bniedem u dnub, kważi l-istess kelma qegħdin, għandna be ennede il-lingwi tagħna l-Malti u l-lingwi semitiċi l-Arab, l-Arbi, l-Ludi, l-Akkadiku, dak kollha lingwi mibnijin fuq il-konsonanti, mhux fuq il-vokali, fuq xi ħaġa ġdida, fuq il-konsonanti. Issa bniedem be ennede, dnub de ennebe. Kważi bniedem u dnub kważi qegħdin fl-istess ilma. Mena, hija ħaġa umana, aħna bnedmin. Imma illi tibqa' stinat, tibqa' ma tagħtix qatt widem għandek qatt ftit ħin biex tisma' l-kelma ta' Alla. U għaddiju żmien. Persevera tibqa' f'dak l-istat meskejn, skjav tad-dnub, dak diabolikum, hija ħaġa tad-demonju. Issa Ġesu ikompli il-kontra. Mena qal lil sejr
ma jibqax fil-familja, barra, maqtuħ. Imma l-iben, ara d-differenza bejn skjaf u iben. Bejn il-sejr u wieħed li għandu l-libertà. Imma l-iben għal dejjem jibqa'. U l-iben, jekk l-iben jeħliskom, issa l-kelma iben miktuba kapital I, mena qiegħed jgħid għalih jien l-iben neħliskom tkunu ta' bilħaq liberi, ħielsa, mhux aktar skjavi, mhux aktar imxekklin, hekk uħud il-qawwa tal-kelma ta' Alla. Għalhekk importanti li nisimgħu l-kelma ta' Alla, għalhekk il-Knisja għandha responsabilità enormi li xandar, li tgħallem, li tippriedka il-kelma ta' Alla. Ma tistax tiskot il-Knisja. Għax il-kelma ta' Alla iġġibek fejk. It-tejk, ma nax kelma bil-Malti, insomma, tibrija, ġviri s-sir iben mill-ġdejt, fil-jolanza bit-Taljan, terġa tidħol fil-familja il-kelma ta' Alla, għax twaslek biex tersa għas-sagrament tal-ħnina, tal-qrar, u tidħol mill-ġdejt fil-familja ta' Kristu. Ejja uħut il-eżies, naħsbu ftejt, jien x'għandi xekkilni, iżomni skjaf, ma x'għandi, u min jiex ingawdi il-libertà tal-iben ta' Alla. Iż-żmien li qegħdin noqorbu lejh, li qegħdin ngħixuh, huwa żmien biex jgħinna ninsaħħu fil-jolanza li aħna u li jgħid Ġesu li ju għax aħna wliedu fdina billi ċarċar fil-veru sens tal-kelma demmu kollu fuq is-salib. Inqumu bil-wieqa. Ħuti eżies nitolbu biex aħna inħarsu l-kelma ta' Alla u tatina l-ħelsien fil-waqt li ngħidu tkun il-kelma tiegħek mhux bieħ għal riġlejna. Biex l-insara ma jidħlux f'kompromessi mal-idoli tad-dinja ta' żmienna nitolbu tkun il-kelma tiegħek mhux bieħ biex dawk li jibatu inġustizzi minħabba l-kuxjenza tagħhom jiġu meħlusa mill-verità li jixandru nitolbu biex aħna ma nkunu l-sira ta' ħadd u ta' xejn imma nilqgħu il-kelma ta' Kristu nitolbu. Għat il-mistrieħ ta' dejjem il-qaddeja tiegħek li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju u l-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna nitolbu tkun il-kelma. Dawn it-talbiet mulej u oħrajn moħbija fil-qalb tagħna nresquhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sakrifiċċju mqaddes imwaqqaf minnek għal ġieħ ta' ismek biex bil-grazzja tiegħek ikun jiswa ukoll ta' għajnuna għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna il-bnedmin kollha jarfu iħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u intennulek bla qeda Qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tali d-dixxipli għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli juqal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi salvana jint. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadija tiegħek Margherita u Michael, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla
għas-salvazzjoni tagħna missierna. ħobżna ta' kuljum, aħfrinna d-nubietna, daħħalna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u il-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jien trid fija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. ħaruf ta' Alla li tgħidu bid-dinja għadina. Ħaruf ta' Alla li tgħidu bid-dinja għadina il-paċi. Dan Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Ma jistħoqlix.
Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu il-misteri qaddisa li jirċivejna mulej ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu l-qlubna mill-ġibdiet ħżiena u wetquna u ħarsuna dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu u s-Santu. Imbirku il-mulej. Issa hawn l-aħħar pridka ta' dan iż-żmien tar-Randan.